L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarr Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jagħfrilna dunubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festi tal-Għid, inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu għaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien id-dixxipli kienu jżommu fis-sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-att ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax kienu ħafna l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dawk kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibigħu ġidhom u kull ma kellhom u jaqsmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fi djarhom u jsebbħu fl-ikel biqlub ferħana u safja. U kienu jiffaħru lil Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqa' imma l-mulej tani l-għajnuna qawwati u għanati l-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħek. Għajjat ta' ferħ u ribħ fl-irjiex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħtan ħaġa tal-art f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbierek Alla u missir Sidna Ġesu Kristu li fi ħnina kbira tiegħu reġgħu illidna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa t'Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqarjek issa, għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi bħalma d-deb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar. Hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex tkun jistħoqilha tasal għal tifħir, għal glorja u għal ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh, fih qatt li issa m'intom xtarawh, intom temnu, fih intom tifirħulu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut, bil-bibien magħluqa
ġi Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej u mbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħdx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qgħad f'nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġbu Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma jarawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu biex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. L-istedina li Ġesu jagħmel lil Tumas bħallum 8 ijiem fuq l-Għid hija stedina li qed jagħmel lil kull wieħed u waħda minna llum. Xi tfisser li nresqu idejna u nqegħduha fuq il-ġenb ta' Ġesu? Il-ġenb ta' Ġesu huwa il-ġenb minfut mill-lanza nhar il-ġimgħa kbira. Ġwanni, l-istess evanġelista li jagħtina dan ir-rakkont li għadna kemm smajna, huwa xut li minn dak il-ġenb minfut mill-kustat minfut ta' Ġesu ħarġu demm u ilma. San Ġwan Griżostmu, wieħed mill-missirijiet il-kbar tal-Knisja, jgħidilna li dak id-demm u l-ilma huma s-sagramenti tal-Knisja. L-ilma huwa l-ħasil li bih tnaddafna minn dnubietna. Id-demm huwa dak li bih nfdejna u li rejjaqna fis-sagrament imqaddes tal-Ewkaristija. Minn dak il-ġenb, bħalma Eva twildet mill-ġenb ta' Adam, twildet minn Adam il-ġdid il-Knisja, Eva il-ġdida. Dak il-ġenb ifisser il-ħolqien ġdid. Ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Qed jistedinna l-mulej biex aħna nersqu lejn lajn tal-ħniena u nitrejqu bil-ġisem
quddiem imqaddes tiegħu. Qegħdin ngħixu fi żmien partikolari u diffiċli ħafna għax din l-istedina ta' Ġesu ma nistgħux naċċettawha b'mod komplet. It-talba tagħna llum f'dan il-ħadd iddedikat lil ħnina divina u li Alla iħenna lina u li m'għandumux ma nkunu nistgħu nersqu lejn il-qrar bil-libertà kollha li konna drajna biha. U ta' dan irridu nirringrazzjaw illum il-ministri tal-ħnina divina li huma s-saċerdoti tagħna u nitolbuh ukoll il-grazza li m'għandumux ma nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex nagħmlu it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħu. Aħna qegħdin nistednukom li nagħmlu il-qrara tax-xewqa nistgħu ngħidu billi nitolbu maħfra l-Alla bl-indiema sħiħa u l-mulejja radi l-indiema u jilqaħħa bil-proponiment li mal-ewwel ċans li konna nqerru. U qed nistidnukom nagħmlu tqarbina spiritwali f'kull qudiesa li tiġi mxandra u trasmessa fuq il-midja soċjali. Ma qalinna l-Papa ftit ta' jemilu ix-xewqa tal-Knisja li terġa' tiltaqa' bħala familja waħda u li daw il-kliem ta' Ġesu ikunu għaliha realtà sagramentali qawwija. Ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Il-Mulej Ġesu nhar l-ewwel jum tal-ġimgħa nhar il-Ħadd, ġimgħa wara l-irxox tiegħu, jerġa' jiltaqa' mad-dixxipli tiegħu miġburin u jiltaqa' wkoll ma' Tumas li b'intelliġenza kbira irid jara l-evidenza u jifhem il Ġesu aħna nistgħu narfuh billi inresqu jdejna u l-ħarsa tagħna lejn il-pjagi tiegħu. Ġesu jurina l-pjagi tiegħu madwarna fejn hemm is-solitudni, fejn hemm il-tieħ il-qalb, fejn hemm min hu emarġinat, fejn hemm min imħalli jmut minħabba n-negliġenza tagħna. Dawk li jmutu minħabba l-mart u għalkemm nippruvaw nikkurawhom hemm il-limitu ta' dak li nistgħu nagħmlu. Dawn huma l-pjagi ta' Ġesu illum u aħna narfuh permezz tal-pjagi tiegħu. Għaliex aħna bħalma jgħidilna l-Apostlu missierna għalkemm ma rajniehx inħobbuh. Il-kliem tal-Apostlu Pietru jatina faraġ kbir. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih għat li issa mintomx tarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser. Waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Meta kalla jrid tgħaddi fuqna din il-barraxka se jkolli l-ferħ nagħmmet diversi adulti li qed jippreparaw għall-magħmudija li ma stajniex nagħmduhom fil-fġieli tal-għajt li għadda. U l-ewwel mistoqsija li mpoġġilhom hija x'tixtieq mill-Knisja. Huma jirrispondu il-fidi. U jiena ngħidilhom mal-fidi se tagħtik il-ħajja ta' dejjem. B'dan id-dialogu li jippreċedi li jkun qabel il-magħmudija tagħhom huma qed iwettqu u jikkonfermaw it-tagħlim tal-Apostlu Pietru fl-ewwel ittra tiegħu li llum smajna fit-tieni qari. Intom tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Ġesu stess jatina din il-barka li hija l-barka propju tagħna. Ħenjin dawk li marawx u hemmnu. U l-Evanġelista Ġwanni jagħmel nota ta' kollu nkiteb sabiex intom temnu li Ġesu l-Messija li ben ta' Alla.
u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Dan il-ħadd tal-ħina divina jew nitolbu l-mulej id-don tal-fidi. Li aħna ma nibżgħux nintelqu f'idejh, anzi, immiddu jdejna biex immissu il-pjagi għad-disa tiegħu mingħajr ma ninsew li qed jistedinna narawhom f'ħutna ippjagati, f'ħuta qegħdin isofru u jbatu. U waqt li nnewlu jdejna tkun id ta' fidi, id ta' mħabba, id ta' tama kbira. Jina nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kristu u l-ewwel u l-aħħar u l-ħaj u jgħix għal dejjem bis-sinjali tal-passjoni tiegħu. Fil-jum tal-mulej l-ewwel jum tal-ġimgħa li fih niċċelebraw bil-ferħ il-qawmin tiegħu induru leħ bil-fidi dajfa tal-Apostlu Tumas fiċ-ċinaklu. Nitolbuh ngħidulu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. ħatkun il-Knisja tiegħek komunità tal-fidi, tama u mħabba kif kienet l-ewwel komunità ta' nsara miġbura madwar it-tagħlim tal-Apostli u maquda fl-imħabba fil-qsim tal-ħobs Ewkaristiku u fit-talb nitolbu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Il-morda tagħna jsibu l-faraġ fil-kuntatt tal-ħaddiema fejjieda tal-Knisja li twassal lil Kristu u jmiss bil-ġrieħi tiegħu il-qlub tal-bnedmin biex ifejjaqhom mill-mard u n-nuqqas tal-fidi nitolbu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Il-mitinbin li qattaw qalbhom mill-maħfra jimtlew bit-tama li l-Kristu jsawwab l-Ispiritu tiegħu biex jeħen u jaħfer id-nubijiet u jersqu lejn il-Knisja li tamministrom din il-maħfra bidej miftuħin. Nitolbu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Kull meta nħossuna mfarġin mid-dubji u l-qtieħ tal-qalb, nersqu lejn Kristu biex jitlu fil-fostna bil-ġrieħi tal-passjoni, ġisem glorjuż tiegħu u bla biża' immissu bidejh dawn lejjun tal-ħniena tiegħu. Nitolbu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi.
Mulej Alla tagħna fil-ħina kbira tiegħek, inti wellitna mill-ġdid għal tama ħajja permezz tal-qawmin ta' ibnek. Kattar fitna il-fidi fil-qawmin tiegħek mibnija fuq ix-xhieda tal-Apostli biex ninaqdu miegħu bil-fidi għalkemm ma narawx bl-għajnejn tal-ġisem u hekk niksbu il-frott tal-ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek biex daw kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħadnu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda ikkantawlek.
L-qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dam għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla bħal kalċi reġa' il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek u l-lej, inxallu bil-ferħ l-qawlin tiegħek, nistennew sabat tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, ma' Santa Faustina Kowalska u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missielna li inti fis-smowiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għalnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Mister
Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha. Arbina ta' xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tissabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nitqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatino Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-għajt, tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Nfakkar li l-lejla fis-6:30 fuq TVM2 tixxandar il-Qudiesa bl-Ingliż. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja.